Jien Manuel Dimek, l-istorja ta' Ħajti. Ktib ġdid dwar wieħed mill-akbar personaġġi nazzjonali Manuel Dimek fej fih wieħed jaqra dwar l-istorja ta' ħajtu, il-filosofija tiegħu u mewtu li kien ippreżentat it-tnejn fil-għaxija f'Misraħ Kastilja. Ktib li għajna nifhmu aħjar minn aħna u xirridu nkunu u fuq kollox li ddistingwi l-identità tagħna minn kulturi oħrajn. Identità li kienet it-tema ewlenija tal-kommemorazzjoni ta' tnejn fid-data li taħbat is-96 anniversarju mill-mewt ta' Manuel Dimek. L-awtur tal-ktieb Mark Montabello spjega aħjar il-kontenut tal-ktieb. Dan il-ktieb huwa ġabra tal-istorja tiegħu mill-bidu sal-aħħar u miktub b'tal-mod li qisu hu stess qed jitkellem u jgħid l-istorja tiegħu. Għaliex Dimek jibqa' jgħallimna, jibqa' jisegwi u jiddiskuti magħna, u jien naħseb hemm relevanza kbira li naqraw l-ewwel l-istorja tiegħu f'dan il-ktieb li huwa sussidjat u mibjob birħis ħafna. Din l-okkażjoni l-awtur ippreżenta l-ktieb il-Prim Ministru Joseph Muscat li ma' ktieb jiġbor fih il-ħajja ta' Dimek bil-Malti, illustrat b'ritratti u dokumenti marbuta mal-eżilju tiegħu. Il-Prim Ministru faħħar is-sem ta' Manuel Dimek u l-kisbiet li rnexxielu jagħmel fi żminijiet turbolenti. Preferenza l-ħidma favur il-ġid tas-soċjetà ta' Dimek, il-Prim Ministru nnota kif kważi nofs dawk li kienu għal kollox dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali illum qegħdin fid-dinja tax-xogħol u qed jikkontribwixxu fl-ekonomija tagħna. Xemm isbaħ milli bniedem tagħtih id-dinjità permezz tal-ħiliet tiegħu u jidħol fid-dinja tax-xogħol stqarr il-Prim Ministru flok li tenna li qed fadal sfidi relatati mal-eradikazzjoni tal-fqar. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru qal li se jkunu għaddejja taħdidiet biex Manuel Dimek jibda jitfakkar b'mod nazzjonali.